Sondaġġ tal-Malta Today juri l-Prim Ministru Robert Abela huwa fdat iżjed mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Skont dan l-istħarriġ, Robert Abela kiseb 42.1% filwaqt li Bernard Grech kiseb 34.7%. Dawn l-aħħar ċifri għal Bernard Grech huma l-istess li kellu l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil f'Mejju tal-2017 malli skattat kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali ta' xahar wara. Robert Abela huwa fdat iżjed fi 3 minn 4 kategoriji tal-età li jippreżenta dan l-istħarriġ. Il-Prim Ministru huwa fdat aktar ukoll minn Bernard Grech fost l-irġiel u n-nisa iżda jgawdi distak qawwi fost in-nisa. Fejn filwaqt li Dr. Abela għandu 43.9% li jafdawh, Dr. Grech jikseb 32%. Minn 6 reġjuni fil-pajjiż li jippreżenta dan l-istħarriġ, Robert Abela huwa fdat aktar sew minn Bernard Grech f'4 minnhom. Is-sondaġġ juri wkoll il-partiti politiċi igawdu fiduċja simili għal dak li jgawdu l-mexxejja tagħhom. Il-Partit Laburista żamm iżjed voti dawk li vvotawlu fl-2017 mill-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt skont il-Malta Today hemm iżjed votanti nazzjonalisti li vvotaw lil Partit Nazzjonalista fl-2017 li mhux lesti jivvotaw fl-elezzjoni ġenerali li ġejja milli hemm votanti Laburisti li vvotaw lil Partit Laburista fl-2017. Fil-fatt hemm 12.3% tal-votanti nazzjonalisti li ma jridux jivvotaw, għal kontra ta' 6.8% tal-votanti Laburisti li sa issa qed iħossu li ma jridux jivvotaw. Waqt il-programm Papers kien l-istatistiku Dr. Vincent Marmara spjega kif studju li għandu tal-aħħar ġranet jindika li f'każ ta' elezzjoni għada il-Partit Laburista jikseb 55.6% u l-Partit Nazzjonalista iġib 42.8%. L-istudju li sar ġimgħa u nofs ilu fost 600 ruħ juri li m'hemmx differenzi kbar u juri distak ta' madwar 13% li jsarfu f'madwar 40,000 vot, distak simili tal-elezzjoni ġenerali tal-2017. Jiena fl-opinjoni tiegħi anke meta wieħed iħares lejn l-istatistika minn xahar għal ieħor mhux qed naraw xi differenzi kbar u din toħroġ biċ-ċar għal diversi raġunijiet fosthom li m'hemmx xi shifts partikolari minn partit għal ieħor kif ukoll li l-Partit Laburista xorta għandu retention aktar b'saħħitha mill-Partit Nazzjonalista.